اسمع مني حسرة فيه اسمع مني jien dejjem pariri tajba tajtek ja ħassa mur prova reġistra fuq staħba taħdem. Issemmi li xogħol, ġus, ċiġatlek issemmi li xogħol. Las kielek, dak li naf ngħid kielek las kemm ilek tferfer fid-dinja għadek ma għamilx ħabba xogħol. Nixtieq nafxu Lucy xratlek. Taf xi tħoss. Jiena jqassa irid nibqa' f'dal kunvent għax hawn inħossni miġbur, hawn inħossni x-xaħta tiegħi. Jien naf ġus. Jien nafx ħassejt meta keċċewni l-barra minn hawn, kont isni ħuta barra mill-ilma. Mela mhux bħali għax insageddu min nisaf fl-ilma kull imkien qattar niġri minn kamra l-oħra bl-umbrella filti nistħi ngħid. Tistħi minni ġus kull waħda. Ma nix fettillek li trid tibqa' f'dan il-kunvent, fettillek li tibqa'. Tajba di għaliex il-gwardjan għandu pjaċir bija u jiena ħossni li maqtuħ u miġbur għalaw. Għalhekk irid nibqgħu. Ma nafx kif. Għax ras il-gwardjan ħajta sejjiħa minn tielu. Ġifieri, ġus, ġifieri wkoll. Ta' żgur li Li kien għalik il-patri gwardjan ilu li niten. Le, di ma noqgħodx għaliha. Le, ġus di tittirtirata għall-informazzjoni tiegħek kemm li jien patri gwardjan ħarruh. Speċjalment iċ-ċella tiegħu pupilla ġibtielu biż-żeba u t-tindif li għamilt. Ma nafx kif, qed nisemek issemmi ż-żeba u t-tindif. Le, ma tafx kif mur. Mur it-tawwal daqsxejn saċ-ċella tiegħu ħatara xi żbuħija kellu biex tejmu bli ġodda ġibtomlu laqqas tarafhom. Nżgur għattendek ek taf għalix. Għax patri gwardjan li kanna li kielu metħunin, l-ewwel bid-daqqa li tajtu tal-lampir. Un bħal bid-daqqa li ħorta fliexkun tal-grem xula. Un bħal bid-daqqa l-oħra li tajtu ta' dak il-fliexkel fuq l-istess qsim li kellu ma taġġijaw biex għatik aħbar tajba. Insomma, ma naġbuwiex, ma nqux nisaġġeraw, saġuż, nażdejjed kollu żejjed. Le, mhix nisaġġera, li kielu li miet. Le, t-tesaġġera, u ħanadlek fejn t-tesaġġera. Fejn jidħol il-lampir u l-fliexkun, forsi għandi daqxej ta' tort, sowwa għana. Torta jiex inti semmi dak. Min ix-xafek semmilek it-torta. Dik zaqqek il-binfuq għal għandek it-torta. Torta għatlek. Imma fejn jidħlu daqqet ta' żewġ tifliġ ġus. Aħjar ma nsemmuhomx tam. Għax inti taf dawk għal-min kienu, taf li dawk tajnihom fid-dlam. U meta nsemminilhom fakarni fis-susina kif bidet bil-pilbli li ta' dak id-dabrat li kellek. Ma għalli xiret inkun it-tormenta daqshekk jekk kiena għandi dil-vokazzjoni li ninġabaraw f'dil ħajja mal-patrijiet kif tittiġijiet u tneħħini dil-vokazzjoni li għandi. Vokazzjoni, naf fejn ġibta din il-vokazzjoni li għandek. Vokazzjoni, iva, u rrid inti ċaħda. ċaħda tikol kol bas ibqoddu. Mhux għandek ċaħda ġuż ċaħda tas-saqqu li torqod fuqu, saqqu fuq ieħor biex torqod tal-komdu. Ġuż, jaħassa ġuż jieqaf. Ma rridx nismagħhom dawn l-affarijiet, jiena nħossni li maqtuħ għalaw f'dal-kunvent, miġbur ma dal-anġli li għandi, ma dak l-anġlu ta' Patri Ġilol, ma dak l-anġlu ta' Patri Pupul, u ma fuq kollox, ma dak l-arkanġlu ta' Patri Piet. Gwardjan, kemm nirringrazzjak li rġgħet tajtni dil-opportunità li nibqa' magħkom. Miskin taf minnu, miskin min ikun qiegħed jiġi tentat b'xi xitan. Ejwa xitan. Bismillah kollha f'ħalqek, ma toqgħod f'ħalqek, ħabib miftuħ, doqgħod tisħem li xitan, tibqa' wara ma tiġi nixtieq Unittrejt, għajniet ħanoħroġ minn dis-sitwazzjoni li qiegħed fiha. Untenni, nisħaq u nerġa' ntenni, illi l-ikel u xorb iż-żejjed ħeżis ħudi huwa nuqqas gravissimu fih innifsu. Għal kollox għandu jkun hemm limitu. Huwa veru, illi drawiet illi jkunu sawru ġewwa fina mhux ta' kemm wieħed jibdilhom bil-lejl għan-nar. Imma veru wkoll illi aħna rridu nagħmlu l-almu tagħna biex inġibu u mmexxu lilna nfusna quddiem. Din l-omelija tiegħi jiena qiegħed nisħaq u naċċenna bil-qawwa kollha fuq l-ikel u xorb bla rasan u bla qis, illi kultant mingħajr ma nkunu nafu jista' jwassalna għal vizzju tal-gur. Aħna bnedmin. Iva, aħna bnedmin. Għalhekk irridu kontinwament nissitu. Kultant, mingħajr ma nkunu nafu,
Nistaw nerġaw naqaw għall-istess nuqqasijiet ta' qabel, però mingħajr ix-xewqa tagħna għaliex aħna bledbin. Aħna fraġli ħafna, anzi fraġilissimu, għalhekk irridu ngħidu le, u nkunu sodi u nibqgħu insostu illi aħna ngħidu le u le għat-tentazzjoni tagħna. Aħna eżis ħuti, bnedmin fraġli ħafna. Ħaġa żgħira biex nerġgħu naqgħu għat-tentazzjonijiet. Imma nerġa' ngħidilkom insostu is-sfida soda tagħna illi ngħidu le u le. Niġġieldu lit-tentazzjonijiet. F'kelma waħda inkunu perseveranti u ma nċedux għat-tentazzjonijiet kbar li jistgħu jiġuna. Imma għaliex il-gwardji propju wasilni dan is-suġġett biex nippretka fuq. Ma nafx. Bih, xieġra? Ara popol. Inżel minna maċtaħ, inżel. Jaqaw, għedħosċi uġieħ ximkien, forsi f'zaqqek. Għalix, popol. Ma nafx, jekkax kif ġikon ġejlaw, delli li smajtek t-waħwa. Le, ma smajċ il-Patriċi Ormi kan. Le, t-marinix, Piet, jaħasra t-marix il-widnajja li l-ek smajt. Ma jiena, popol, kont jgħat nistudja, l-omerija ta' nar il-ħad. 4 kelmiet osra, imma fihom x'tomod, popol ta'. Somma, la fassaltom int fihom x'tomod żgur, Piet. Popol, deċe botta pulita mill-li taftualta bis-soltu. Botta? Bottissima, popol. Aktar nishtiqek issejħila korrezzjoni sinċira u ġejja mill-qalb għal wieħed illi jixtieqlu l-ġid. Għalik, Piet. Tassew, popol. Jirrani naqta subajja ta' jdejja t-nej, Piet, li qiegħed ngħidlek. Tal-jom twal jaqgħudu frejk, popol. Jien qiegħed ngħidlek għal subajja ta' jdejja t-nejn u mhux għal tifrejja, fimt? Mbagħad l-organi tal-konvent min idoqqu popol ta' subaj. Piet, minnix niċċajta, bis-serjetà qiegħed ngħidlek. Nixtieq naqtaħħom barra, basta narak tnaqqas. Maħxuna? Le, mhux tnaqqas mill-ħxuna, tnaqqas mill-vizzju ta' tnaqqir, Piet. Biex semek ikun ikbar u ikollok iktar x'tiekol. Le, mhux għalhekk, Piet, mhux għalhekk. Mhux aħjar tgħidli dak li ġejt biex tgħidli u neħilsuha popol. Ara, Piet, ġejt natik aħbar sabiħa li żgur li sa tferħek. Se taqta' biċċa minn il-sienek żgur. Isma' ħaj, Piet, issa saddejjaqni tafu se jaħmaru widnejja u taf xieġru jekk jaħmaru widnejja, inti tisma' jew ma trid. Fajjar popol. Ġejt ngħidlek illi Fredu se jibqa' magħna l-patrijiet. Kif? Ej. Tabajta. Għax ftit ilu batalina fiċ-ċella tiegħu Patri Gwardjan u għalinna li Fredu se jibqa' magħna għal kollox. U jien ma nafx. Għax U jien ma nafx, allura jien ma ħallina nafx. lek ikun toddaqs nofs il-patrijiet f'daqqa ent, imma il-gwardjan ma setax jibgħat għalik, Piet. Għax rita ħalli kompli tistudja l-omelija u għalhekk ġejt hawn jien biex ngħidlek kollox jien. Ewa popol. Boldi li aħbar tajba bħal dit, ħalli daqshekk kien jgħadda biex tiġi tajdili. Ara li kienet xi aħbar kera, kieku tajdili qabel ma tarani, popol. Isma' Piet, inti ma kontx qiegħed tistudja dawk l-erba' kelmiet mirquma. U ħanajdlek taf, għal-ħarira ma tlaqx lil hemm taf. Oko. Mela x'inhu, jiena meta bdejt reqsaqla u bdejt nitwaħħax. Int fejn taf xi kruwa tal-eħem bdejt tagħmel, Piet. Għan kien ikraħ popol li sibtni qed nokrob zaqqi. Ngħidlek il-verità hekk sibt tal-ewwel tam. U issa sa ngħidilek sibtek qiegħed imdawwar bejn ċorma patrijiet qegħdin jagħtuk bil-borob ġo rasek, issa la ħarġet. Kemm nħu pjaċir popol. Nisimak tajt l-affarijiet sbieħ illi tixtieq. Ewwejja, qiegħed niċċajta f'xi ħaġa hekk beder Offendejtni, popol. Offendejtek biex, jaqgħu qiegħed tinsinwani ara ħadd għalik ħa. Offendejtni ħadlek. U biex offendejtek. Barra daħsibi jizbieħ li għad taħseb fuq jintu ġejlaw. Għed niftakar ftik il-ħolma sabiħa li l-om fuq 15 ġejlu. Iwa x'ħolma hekk, x'kienet, fakkarni. Ħolma sabiħa, popol. Wadiri. Niftakaru iwa dik sempliċement ħolma kienet. Ħolma kienet. Imma ma kienx ħolma sabiħa. Morobsol għalik, popol. Morobsol għalik illi toħlob, illi għaddu żewġ rombli ta' żrar minn fuqi. Ma Piet. Għazet, popol. Inti taf illi jiena qatt ma xtaqtlek Deni, u taf kemm nirrispettak, u ħarajdilek issa li qed nitkellmu taf. Żewġ rombli forsi wisq.
Imma Piet kieku kellek ix-xorti li għaddin qar romblu wieħed mill-kbar minn fuq hekk ġid kbir jagħmellek. Kelma ta' raġel. Tixtieq tarani nillixxa f'kelma waħda popolus. O ejja qiegħed niċċajta, tkam tieħu għalik malaj. Iva, popol sewwa entajt. Kif għatlek b'xi ħaġa kirrid innerħidha n-nervi kbar li jkolli fuq etab. Bin-nervi kollha tiegħek popol. Dejja manġlu da s-sema sibtek lilek, beta jkolli bżon daqqati. Bis-serjetà hawx. Nirrani nolob. Ifimni Piet, jiena lejlek x'dejjem sibtek, mhux dejjem xtaqtek. Kollox sew Patrick Gwardjan. Nistanna mill domanda. Mela le Patrick Gwardjan. X'inti tagħmel hawn? Jekk min jissejjer żball inti ma kellekx tmur taħsel il-korsija ma' Patrifon? Għandek raġun Patrick Gwardjan, iva, imma meta kont sejjer, u mbagħad kont għaddej minn hawn u rajt lil Pietru. U għaddejt ngħidlu bl-affarijiet ta' Fredu. U issatlu? Iva, U tajt kemm ħagos meta għatlu. Tant ħagos li ħassejt it-tonga ta' tispakka. Jiena nittama li ma nixpakkaxin bin-nuqqas ta' ubbidjenza li hawn madwari. Ma taħsibx li jkun aħjar li ma tħallix il-Patrifons jaħsilha waħdu il-korsija? Għandem nejn sibu għet jonħor qiegħed fuq xi bank li qed taħt xi nava taf Patrick Gwardjan. Għandek bnejn issib li l-art diġà nixfet pupull. Fimtek Patrick Gwardjan. Aħjar immut. Nsellim lek Piet. Kena tixtieq. Inti ma kellekx ittini xi ħaġa. Iva, dila kontattej, s-sibta valantu u ġbarta. Miskina veru. Eja miegħi ħankelmek. Ġus. Fred, dak ġejt għamel ma namadni x-xitan issa. Ġus, ġejt nitolbok il-barka. Il-barka tiegħi, la, min issentik il-barka tiegħi. Intik il-barka tiegħi meta ħallejt li kollox kif kien id-dar, kollox imqalleb ta' taħt fuq, le. Qabel ma ntik il-barka tiegħek titranġa li kollox id-dar qabel ma mort inti ddabbar rasek fil-kċina tal-konvent. Ejwa ġus, dak kuruturi u ċelel, il-kxejna joġbok il-semmi. Mela għax il-mintafu saqsix għalih, jina x'għandi nidħol mill-bib u noħroġ mit-tieqa tal-kamra tal-banju. Ġifieri, ġus. Ara, intik il-kelma, ta' fradi formatissimu li jien, illi minn tista' tidħol u toħroġ iktar mit-tieqa tal-kamra tal-banju tajjeb. Veru freħi. Ejva. Vela ferraħni ħassa darba. Ejwa, ġus. Mor taħt it-taraġ. Ejva. Sawa emmek hemm lodda, edha mrekna ħdej l-iskola tal-patata. Issa mur u sib emmek u irraġġaħ. Ma skużi, ġus, ngħid il-lodda x'għandha x'taqsam hu. Jiġifieri lodda x'għandha x'taqsam. X'għandha x'taqsam. Mela biex tirranġa fil-rol mux bil-fors. Inti waħal fratek li titħol fra biex tindanna ruħoħtok. Mux bil-fors titloda biex tirranġa lukket li ilu l-fuq minn sentej. Ma jaħdem. Ta' ġibiex ġus. Mux ma naġġibiex il-fuq minn sentej ilu msaddadda u l-bipu ilu jinħalaq waħdu minn dik inħalu għaddablek il-baketta. Għandek għammen? Ta' xkolli għandi, missu m'għandix daqqa bħal dik mistadda żmien ġus. U meta ddeċidejt li narġaw nirritorna li l-konvent, ħfirtielek insejta. Ma najt jieġġuż, dal-odda ma jidilix li għandi bżonna taf. Imma l-odda bil-fos. Ara freti ħatra, mur. Mur, tajjeb, ħanajlek sanamel pero, ġus qabel imur. Issa la nasal il-konvent sowa għanna kamra bl-imbarazz. U fija jemsellu, ma jintużax. Enna kida xel mistħija, namel wiċċi u najt il-Patrick Gwardjani tiegħu li winġibu għaw. Min da sellu x'nembih min jinżem bajja. Ġus, issa ħej, ġus. Fuq għatet mela. Bindi jek tuża toħroġ bis-sellu biex għajar mill-li taqbis mill-kamra tal-banju, xkull waħda mit-tieqa. Enna naqra. Mintix tissuġġeri li jena noħroġ minn tieqa bat naqbas is-sallun u bis-sallun niżel minnu kif qed inti. Proset ġus, inti-skola ma tafx, imma kif ngħidlek jien għandek moħħok karta xuga tifhimni mill-ewwel. Ġus, Mor meħdu vuċċjara. Mor minn qod. Mor nġib is-sallun ġus. Mor għaliex jaħasra, għaliex minn tant ċebbitu nis għaliem ġo taslima, għaliex kelli nkun jien li kolli ħejja ma mor bla doċċ ta' ħorroġ borroġ, għaliex.
Meta trid għal-barka tiegħek? Kif it-tijeli ġus, nirringrazzjakom mur niġri nirriforma ruħi nidħol narġa. Mela morħi tkun inbitrek. Grazzi ġus, grazzi nirringrazzjak ġus. Wedek il-lejla l-ewwel sofferenza li kolli ġol kunvent nofri għal bżonnijiet Jek tiegħek. beħsibek il-sofra, għaskem sofrejt jimbik, ibqa ċen li fħakkatajn beħatu se jamlu. Grazzi ġus, grazzi, nitlob għalik, nitlob għalik ġus. Grazzi, grazzi. Voldiri, intu kol ħad gost bl-aħbar li Fredu l-Frase jibqa' magħna l-kunventu. Jista' jonqos gwardjan. Mid-dera miġjub ħafna Fredu hawn. U li kont naf kont inħawwadlu daqsxejn ta' kejk. Tawdila. Tawdila. Zaqqek. Iva, kont qed naħseb l-ewwel u nikkontempla kemmu miġjub dan Fredu hawnhekk. Għalkemm meta qatt naħseb sew, wasalt fil-konklużjoni, Pietru, illi x'aktarx, anzi, minar l-ebda x'aktarx, mhux tant Fredu bħala Fredu li huwa maħbub u miġjub daqskemm bix-xogħol tiegħu. Għalkemm nammetti li meta niftakar fix-xogħol tiegħu, niftakar fil-qsim ripetut li għamilli fuq rasi. Għadni minix lest. Għaldaqstant qatt naħseb fuq il-patrijiet kollha, wieħed. Inti ngħidu aħna, għalik Fredu l-Fra ifisser żagħżugħ illi jinqala biex isajjar. Il-platti li jsajjar jobrob jitgħallem malajr. Dan nistessa mettejtu kemm il-dar. Verissu, gwardjan, sal-platt ġalek armeċ. Proset. Għal-pupul mill-banda l-oħra, Fredu jfisser żagħżugħ ta' ħeġġa, żagħżugħ li kapaċi jnadda fl-art, tiġbat l-leq isamera, jnadda fil-kandliri, idoq il-nipen u fuq kollox jgħid pupul illi ħaddaqs Fredu mu kapaċi jarma l-artal maġġur. Għal-ġlor mill-banda l-oħra, Fredu żagħżugħ qalbini, ixu razzjonelsi, ma jibża minn xejn, stonku xieref u ma jitqażżes minn xejn. U nista' noqgħod insemmi l-patrijiet kollha wieħed imma l-lista tkun twila wis. F'kelma waħda, Fredu għalina l-koll, ħalli jiena nidħol magħkom ukoll, huwa xempju ta' kif għandhom ikunu l-affarijiet. Jien għalija, Fredu huwa żagħżugħ żelanti li jrid jitgħallem l-affarijiet malajr u b'dik id-daqsxejn avventura li nammetti toġobni xi ftit għalkemm niftakar ukoll kemm il-darba nis-sogra ħajti minħabba fiha. Iva, gwardjan, u jiena nissuġġerilek li kemm jista' jkun tevita li tgħaddi minn taħt il-lampir. Mhux minn taħt il-lampir irrid nevita li noqgħod bil-qiegħda taħt it-tieqa ta' dik iċ-ċella. Ikolli nsib x'imkien ieħor fejn noqgħod għall-kwittji. Iva, u meta tmuran toħtu għal xi aħbar, naħseb li aħjar ma tdaħħalx rasek l-ewwel gwardjan. Naħseb li flix kien baqalhom x'hekk. Ma naf, għax ili minn dakinhar ma mmur inżurhom iktar. Mela allura baqalhom żgur. Jiena semmur fiċ-ċella tiegħi, Pietru. Għax għall-inqas fiċ-ċella tiegħi m'hemmx periklu. Għaxejn nipprova nħassarru l-ħija, ma fil-hemm maqtuħ għal-konvent. Għadni naraħ jitwielet kien qisu boċċa. Mbagħad meta tfarfar, kont niggustaħ fil-ġnien naraħ jixxabbat ma dik is-siġra li hemm. Kien jiekol kemm alla ħalaqtin bil-qoxra kollox. Marġibjom u l-missieri ħasra jaraw hemm qaltas b'dik it-tonka. Kultant, miskin, tispjaċini għalih jien, se ninferet minnu. Imma ħjar miġbur il-ġew meli jinġerra ma dik iż-żiemel frattat. Ġusa, jena bħajdejk la ġus. Ma ma nallikx il-ħala ġaħħalti. Mistam ġiljan saw, ġilja wahda ġejt. Ma tislimja. Mux qed nislimja, imma qed nipprova nżomm il-figura kif inhi. Ma nixtieqx li Fredu jiżżewweġ barku. Waqqas dajsa tal-midali. X'inhu?
Xiddiġ, saħ, dik xiddiġ. Xi pretendi li għandi nilbes meta kun qed nagħmel l-eżerċizzi? Għadu kif it-teller wieħ bl-eżerċizzi li qed tagħmel. Eżerċizzi jiġifieri. Naf, jiġifieri, naf qed sibni minn ta' wara l-muntani. U għax għal-moment insejt fil-sinek fih il-labar, tajdix qed tiskandalizzarlu għax tarani libsa hekk taf. Waj, ma dak suħad zejda naromi. Aħjar tibsuħad aktar mill-li robbu laħam zejjed ġus. Ma nafx, minti xi kultant, isek mintix minn taslima. Il-lum ġus kulħadd qed jagħmel biex jipprova iżomm il-figura kif inhi jew kellha jirranġa. Eħe. Mela, għax ma temmix bħali intu kollu tiġi miegħek. Xi tiġi? Tiġi toqgħod tagħmel it-training. Mela, għax ma temmix bħali ġus. Għaxina wara tal-affarijiet medija bil-wajt tad-dar, jienu ma nistax inżid. Jekk tagħmel bħali tnaqqas u mhux iżid. Inżid tal-ksuħat qed ngħidlek. Isma' m'intix forsi qed tippretendi li għandi niġi miegħek noqgħod niġri ma' traqata ta' sliema. Umuri int ma tarax. Jiena niġri rrid u mhux nimxi kemm niċċaqlaq ġus. Mbagħad ħija kien jgħid il-ħija li hu baħnan għax aktar minn baħnan mhuwiex li inti tifla intelligenti. Ma ħajjax ħażin, jiena naf nitkellem b'5 lingwi. Iju tiġi b'sitt saqaj. Nitkellem bil-Ġermaniż, bil-Ingliż, bil-Franċiż, bit-Taljan u bl-Ispanjol. U aħna ma minnu dardera bħalek bil-Malti safi nafu nitkellmu u tħallinix nusa lus ta' isma' ħanejdlek lus ara. Inti darba kont tgħid li ħija jħobbok. Ma tsaqta tal-jisek ta' fekk xi darba kien ħobbok hija issa birek ta'. Birek, mela l-imħabba xi blad brod u xkull waħda tiġi xtajri dik l-imħabba li kellu tħeġġeġ ġo qalbu intfit hekk, issa kif titfixema, la ġus jiena qatt ma niżilha illi Fredu rasen jarħu għal-ħajja konventwali, qatt ma niżilha. Ara kif mela daħħala frasek, għax hija Fredu issa maqtuħ għal hemmhekk, għal-konvent, dik il-vokazzjoni li għandu. Għajma, Fredu, vokazzjoni u ħallejna ġus xintaj, qatt ma niżilha. Iva, hija Fredu, vokazzjoni, u ħanajtek ta' flus. M'għandekx għalfejn toqgħod tiġri wraħta. Tista' taqta' jisek darba għaddejjem, għax hija mhuwiex maqtuħ għaż-żwieġ. Dak ħali ruħi il-żwieġ mhux qobsal snienu. Jekk tassew ħareġ jiġbaħ lilek kif qed tajtin. Imġennin għandu jkun biex jiżżewweġ. Veru li tibqa' ċebba, sta mhux intirid li tibqa' ċebba taf. Tiġi xtajd li nsejt kif kont miġnuna wara dak tal-azza, jew kellha biex tifhimni aħjar tad-drogi. Naqtawa dal-baldejjem, ejja, naqtawa dal-baldejjem. L-ħija nafu jien, dak meta jdaħħal fil-lus frasu, anqas ħadd ma jdawru minnu, anqas hekk tilbis l-sagarella u ddum tiżdeg li glu seklu minn set nafru taflak. U jaqbilek titlaq ta' flus, jaqbilek titlaq lejla qabelada, ħallih il-ħija. Ma skużi nitlaq hekk, laqbatu nitlaq. Issa jekk inti tiggosta titlaq xi koħħala fuq moħħok, idejja jikluni qegħdin. Ma ġus iddaħħani titlaq hekk. Mela kif titlaq hekk? Jaqbilek titlaq għax kieku dak il-ħin ġan qassu żnoħna, mura ara jekk għandek. La tkeċċin nitlaq, imma dibis ngħidlek ġus. Hu Fredu li jieħu, dak mi għaj bisti sadda. U għajja moħrek għandek sajjara m'intix. Il-mleja jgħabbarmu, xqatat ħajtni. Bejnietna smajta ta' popul. Ja. Se jibda jieħu kors. Idħol għanajlek kollox. Dak sajjeb fessa fuq ta' horni tal-nita, ġaħżewġ korsijiet oħra. Xinti tħawat bit. Mux kors fid-daq tal-organi. Mela. Kors tal-kalmanti. Mill-li stajt nifhem biex iraqqas ftit minn nervi li għandu. Għandek taj ġuvni bħallak imżejjem b'kollox. Umbat. Veru, sewa għettajt, wiċċu dejja maħmar nas, eħx pakka. U ma nafx jinta, ma nafx. Donnu mu miex jagħmlu lu effett. Anzi kolli ngħid, mindu beda dan il-kors tal-kalmanti. Aktar zid fin-nervi. Sewa għettajt għaf, għax ma tistax tkellmu, isu vulkan jizbu. Xejn mu sportiv waħda li xejn. Umbat jifhem f'kollox Alla jbierek, jifhem f'kollox. Issa taf xwaħħal frasu Piet. Li ħadd ma jilgħab il-boċċi bħalu fil-kunvent. Patri Fonzi ġa qalli ta' żgur li ma jilgħabx boċċi miegħu. Żgur li ma jilgħabx aktar miegħu qalli. Issu jadru. Kemm il-darba ċedilu, Piet. Kemm il-darba ċedilu, għajt lili. Bes diskors ieħor, Piet. Sirt naf li Fredu se jibqa' magħna. Dak tajt minn duġelaw, dak li f'posti fekxina jien, s-sajt il-verità taf ġilor.
Jien mhux moħli għaw. O, da żgur li moħli int. Postok ta' fejnu pi. Mhux isodda ta' tnejn tal-wieħed u nofs, ħalli kolli fejn imraħan Ħallina meċċajt, fejn, ħallina meċċajt. Taf xi xraqlek int? Taf fejn jixraqlek? Fejn? Floki. Fejn ġilorm? Floki, tieħu ħsieb il-koltivazzjoni tal-ġnien. Tux fastidju pieta. Imma b'dik il-figura naħseb għandek bżonn ftit eżerċizzi fiżiċi. Kiku taf kemm jiswew lek taġi tal-saħtek piet. Veru? U mela. Allora jekk jiena immur floko, inċ se tagħmel, U tibżax. Xi ħaġa jsib li x'nagħmel żgur il-gwardjan taf. Fittax ix-xara flaġina u tferrex imnuqqasijiet tan-nies dak li jsib Xtaqt nibda l-diskors, ġilor. Jaqgħu. Ejla ħafna biex ngħidlek, ma dejjem żammejt passura. Fuq ix, piet. Aħjar imorru fil-ġdid, ta' biex ma jadux illi qed naħlu żmien fix-xejn. Ħabad tajjeb, kif inkunu hemm inti ftit pariri fuq il-koltivazzjoni tal-pjanti. Imxi, piet. Għadda mela la widnejja li qabel ma tħalt fl-ordni tagħna kont wasal biex tiggradu għal tabib, veru? Veru? Nobot niddandan brixi, piet, temmen jien. Veru jew mhux veru? Sikkajtni, piet. La tinsisti se ngħidlek miedel. Kont għamilt aktar minn nofs il-kors fil-mediċina jien mela. Ma mbagħad hekk, ħassejt il-ġibda lejn l-ordni tagħkom. Tfajt kollox wara spallejja, piet. U s-seħibt magħkom. Mill-ewwel xammejtek ġilor, mill-ewwel darba li rajtek hawn f'dal-kunvent. U int mhux li kelbis ix-xompiet mid-dera u imma insomma, ma nixtieqx nitkellem fuq din l-affari. Tifhem għalih. Skur, nifhem. Jiena sempliċiment rid niċċara diffikultà biex fejna fin hekk wieħed ħoss dik id-daqsxejn ta' oġa ħafif fejn ngħidu għala. Jaf ma min għandu jikkonsulta ma xi wieħed jifhem bħalek. Stenna Piet, stenna ftit. Timmaġina nixxi speċjalista taf. Qed iċċekkel lilek innifsek biex tobdi l-ordni. Mawx għalik, fimtni mill-ewwel. Insomma, Piet, xi parir xkejken, les li nagħtih, sa bil-qalb kollha. Biss minix les li nidħol fl-alqa fejn ma nifhimx. Ġilur, qed tobżoqli fis-sunnara. U miegħek ħatmu kursar Piet mid-dera u laqqax l-ormu tellerita. Insomma, għandek xi uġi ħafif jaqaf, Iħad l-inkwiet. U biex ngħidlek ma nistax taf nikklassifika bħala oġa ħafif. Ma nixxi ngħidu b'dik iż-żaq. Imma x'qed tħoss hekk eżattament? Inħoss bħal brim kbir, bħal sensiela ta' tessiżiet. Tessiżiet? Fuq skala kbira kif? Biex inkellmek bil-lingwa goffa fuq skala ta' 7 meta tagħmel terremot. Tikkonfondix. Oħroġ irsienek għana. Le, m'għandekx affarijiet kbar u li allarmaw koll. Ifhem Piet. L-għajnejn u mal-mera ta' dawk il-ħwejjeġ mistura internament mill-vista li għamiltlek Piet naħseb nafx għandek. Jaqgħu. Debbulizzi. X'inhu? Għandek xi ftit ta' debbulizzi, Piet. Valdi ritrit tajt irritni kol iktar jien. Jienek tal-parit. Ara ma jfettillek xtoqt fuq, Okku mistin uħat fuqek. Int iħad tajjeb kuku karta stratta ġibek ġilor. U l-laħwa x'insar, Piet. Tajt nafas iktar fuq laġin. Jasra Piet, bil-paroli u l-uġiħ ta' zaqtijak. Zammejtni għaw u rrit immur nikkataloga xi kodba l-lum. Mur bsor illi kull mandi Ma sawrit nara li kollox huwa postu u nara x'jonqos. Mela allura biftit sustanzi niġiftih. Mur tiftax qalbek ma wieħed jifhem Ara ma jfettillek x'taqfiżlek xi kelma fuq li għadna. Int u l-gwardjan biss jafu fuq il-biċċa tal-kors li ħadd qabel tħaltaw. Mela aħna tfal ġilor. Piet, jekk ikunu jafu l-patrijiet l-oħra, nibgarantilek jien. Li ċella tiegħi tinbidel poliklinik. Serraħ rasek ġilor għax ħadd mu se jkun jaf xejn. Biss il-parir ta' wieħed jifhem bħalek se nieħdu għal ġid ta' saħħi.
Ara jien xmort ngħidlu wkoll. Fil-ħlewa ta' Mejju lontana Marija, u kemm jidoħlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma mill-qalbna Marija ħina nura latina irara Intlax marta s-sema id-detan ħolqin Jitlom dan il-ħarqen bik mibnin kuzmin Għaddinna kelma Ġesu Alla Għaġedna fija ħaxetaj Ulu da ġismi da dem xorbu Lenu Ġo Fred, Għalli ġo taf li reġeġ dik id-dardira ta' Lucy biex tinqab maħħa id-dur fit-toroq ta' taslim. Għaġo, għallur inti ma t-tiliex U ma għamettilix, imħares għattila u kol taf li din id-darba mux ħajra bisimma vokazzjoni li Oh, mux għandek. vokazzjoni u nofs ġus. Għandek kun taf li din darba mux senċendi l-ħaddi warrabni minn dan il-konvent, fimt? U anka li l-ek ġus ta' irrit ninsik malaj kem jista' jkun. Għalix mammona skont Patri Gwardjan u kol blesses tal-familja jien edha biex jinaffarna minn hawn tifhem. Ma dal qed isemmijint m'għandux ċans ta' għax la kont la jienu mus iżjed se nkun għażiża għalik minn mindu ħallit li dik il-ħerba ġoddari. Taraġus, taraġus, għat jirqeda bik ġus, għat jirqeda bik ix-xitan ġus. Ġus li fimni naqra, għamil li pjaċir ġus, tpaxxiex, tħalliex jirqeda bik ġus, emminni ġus, meta ngħidlek il-qiegħed jagħmel ħiltu kollu biex ma jħallini xaħu f'dan il-kunvent. Ġus nitolbu, issemmilu xiktar li ma tistax tinqafel fil-kamra tal-banju, issemmi xiktar li għandna ħġiġi ta' twieqi mkisrin, ole ġus, issemmi xiktar li saħaj il-mejda jinsabu b'xel glilla u l-hem, issemmi xiktar li l-erjal tat-television qiegħed jitbandar ma' s-siffit tal-lejla u l-hem. Le ġus, emmu, qed nara ġus, emmara fejnu, emmara ġus, emmara xieġri, emmara fejnu, ara x'jitkaskar mal-art, jitmieħ mal-art, jikol it-trab tal-art, ara x'jaffeġ demmu ġus, paxxiex ġus. Fred, Għarfi ġus. li qed nara bħal dija ħirġa minn wara widnejk. Kif ġu? Widnejja qed jixalu? Oh, sinjur. Xawissimo wkoll. Hej, issa żgura ta' issa nisab ċerta żgura li klimek isu ta' predikatur. Grazzi ġus. Mor ġus. Il-nopalina ġus. Il-nopalina. Kelma Ġesu binalla, għaxem għadjien għaxem taj, ulu daċi ta'